Leo Brincat għalli Lorenz Gonzi falla bl-iskema tal-karozzi li jaħdmu bl-elettriku u sal-lum ma nxtrat l-ebda karozza. Il-Gvern Nazzjonalista waqalura milli jippubblika l-istatistika miġbura dwar il-kwalità tal-arja u dan tipoġġina f'delli kraħ mal-Unjoni Ewropea. Leo Brincat għalli l-MEPA ma ħarġitx permessi ambjentali għall-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara, iżda x-xogħol baqa' għaddej qisu mhu xejn. Semma wkoll il-proġett tas-Sikka l-Bajda f'Għawdex fejn baqa' qatt ma sar studju ambjentali rigward l-impatt fuq iż-żona. Leo Brincat għalli dan kollu huwa ċertifikat ta' inkompetenza lill-Gvern Nazzjonalista. Leo Brincat wera wkoll li tħassib tiegħu għal fatt li l-Kumitat Parlamentari fuq it-Trapp Iswed iltaqa' darba waħda biss filwaqt li r-rapport tal-MEPA baqa' qatt ma wasal. Dwar il-Green Jobs, Leo Brincat qal li baqgħet ma tfasslet l-ebda strateġija u ma tpoġġew l-ebda miri speċifiċi. Tkellem fuq Eko Għawdex u l-proġett toħondoq ir-Rumien li mill-mod ta' kif tkellmet Giovanna De Boro fuqu jiġu dubji serji fuq kemm il-Gvern jemmen fl-ambjent. Brincat qal li fl-impjant fejn jintrema l-iskart tossiku mwiet minn snin ilu baqa' ma sarx. Fuq l-allegazzjoni ta' frodi fil-qasam tal-ippakkeġġjar tal-iskart, Brincat qal li kemm George Pulicino u anke Mario De Marco ma laqgħux l-isfida tal-Partit Laburista. Leo Brincat qal li dawn in-nuqqasijiet huma xhieda ta' inkompetenza tal-Gvern Nazzjonalista fil-qasam ambjentali. Kenna rapporti li suppost li ġew sottomessi fuq it-tibdil tal-klima. Kenna liġi tal-iżvilupp sostenibbli li suppost għaddiet mill-Parlament għadha laqas biss bit tiġi diskussa. Għandek lista ma tispiċċaqat. L-inkwetani mbagħad li jiġi l-Prim Ministru illi għalkemm jiena ma nara xejn ħażin li jkollok il-Fury Fair roundabouts li għalih il-kejl tal-progress fil-pajjiż fil-qasam ambjentali huwa kemm għandna roundabouts bil-Fury Fair.